48 sija qabel il-Kunsill Lokali ta' Taslima jiddiskuti l-mozzjoni ta' Pawlu Borċolifier biex jiġi sfiduċjat is-sindku l-każ Niki Dimek jieħu żvolta differenti, żvolta ġdida bil-pulizija tiddeċiedi li tressaq b'arrest lill-istess Niki Dimek it-tlieta fit-8:30 ta' filgħaxija quddiem il-Maġistrat ġewwa pa' Bologna. Il-Pulizija min-naħa tagħha ġustifikat dan l-arrest għaliex skonti ħasseta offiża b'kummenti li l-istess Niki Dimek għadda f'żewġ intervisti separati pubblikati f'żewġ ġurnati lokali datati 22 ta' Awwissu illi għadda. Niki Dimek qed ikun akkużat b'żewġ kapi ta' akkuża. L-ewwel illi inġurja lill-Pulizija bil-kummenti li dan għadda f'żewġ intervisti ppubblikati fil-ġurnali lokali u t-tieni dik li rċieva commissions. Il-Pulizija interrogat lil Dimek darbtejn, waħda fil-11 ta' Awwissu u l-oħra matul il-jum ta' tlieta. Assistit mill-avukati Joseph Giglio u Stephen Tonna l-ewwel, Niki Dimek ta' 31 sena u wieġeb li mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontra tiegħu. U għannata libertà provizorja fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Preżenti fl-awla kien hemm il-familjari ta' Dimek li assistewh sal-aħħar. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Angelo Gafa. Nhar il-ħamis il-Kunsill Lokali ta' Taslima se jiddiskuti l-mozzjoni ta' sfiduċja mresqa mill-Partit Nazzjonalista kontra Niki Dimek. Din il-mozzjoni hija ffirmata fost l-oħrajn mill-Kunsillier tal-PN Edward Kuxkieri li mal-Multi Today qal li kien sfurzat minn Pawlu Borċolifier biex jagħmel dan. Sandra Camilleri li sa ġimgħa ilu kienet kunsilliera tal-PN irreżenjat mill-partit wara li Pawlu Borċolifier eddida f'ħanut tax-xorb. Ix-xogħol f'Taslima bħalissa jinsab wieqaf u r-residenti ilhom jesprimu r-rabja tagħhom għal dan. Biex iwieġeb għal din il-kritika tlieta s-Segretarju Ġenerali batitra impersonalizzata lir-residenti Slimiżi. Pawlu Borċolifier bħalissa jiġi akkużat kif informazzjoni sensittiva mid-depo waslet għandu ftit wara li Niki Dimek temm l-interrogazzjoni tiegħu mal-Pulizija. Fl-ittra tiegħu li Slimiżi Borċolifier qal li kien Niki Dimek li ċempillu u mhux kif ġie rapportat li hu ċempel lill-eks sindku ta' Taslima. B'reazzjoni għal dan Niki Dimek talab lill-Pulizija biex tinvestiga għaliex skontu Borċolifier mhux qed jgħid il-verità. Ħana mir-rapportin ukoll għax nistab dwar it-tra li ntbatet Taslima kollha li fid-dar tiegħi. Din hija l-bravura, din hija l-etika li tkellem biha Pawlu Borċolifier, din hija l-etika li Pawlu Borċolifier taf x'insaqsih, għajlu mmur fil-fuq il-Vodafone tiegħu ta' u jara ċempillix lili tajjeb fl-20 ta' Jannar fis-Sitan Esquart dak il-ħinijiet u jara kux ċempilli li minn Għawdex fi-11 ta' Ġunju, fi-11 ta' Awwissu ta' ħriġt minn hawnhekk bejn 5:30 u 7:30. Hekk xi ħadd jista' joħorġ jibda tun taraw minna tajt il-verita, għax li ġi għajlina komunikajt miegħu, mu vera xejn, jina kieku mhux sanajla fritxu, l-iktar persu ma kunx qed inkellem kieku lilu. 48 sija qabel il-Kunsill Lokali jiddiskuti l-mozzjoni ta' sfiduċja Niki Dimek tkellem dwar il-pressjoni li qed issir mill-Partit Nazzjonalista biex f'Taslima tgħaddi tiegħu. Familja tiegħi taf mhix ġaddejja u jien u tinżomm l-impjegati, rajt, da posta biex jissu lili, da rridu xogħol hawn Malta, sa ħaġa li below the belt u kollox, u sa hekk in-nies għażluni u jiena ġibt mhux qed nitkellem sa ma ġibt 1800 vot. Daw it-tlieta li resqu mozzjoni kontrija ġabu laqqas ġabu daqsi. Din hija ħalluni naħdem. Il-PN tratta lil Niki Dimek f'Taslima differenti minn kif ġew trattati s-sindku kunsillier oħra f'lokalitajiet oħra. Għaliex fil-waqt li Pawlu Borċolifier u Lorenz Gonzi insistew li Dimek għandu jirreżenja b'effett immedjat, mhux l-istess ġara fil-konfront ta' sindku u viċi sindki oħra. Kemm is-sindku taż-Żebbuġ ta' San Ġwan u l-viċi sindku tal-Arb, akkużat li abbuża minn minorenni, dawn il-koll irriżenjaw biss wara illi bdew proċeduri kontrihom fil-qorti.